تيك الجلوريا موتك الموت انت قريت بلا تميم يقربها اللي فوق الموت انت كسبت. جسوس سالفاتور تانا ورشوشتات ودان الفات احنا نيشوخ مش ضربة في السنة، مش ضربة في شهر، مش ضربة في الجمعة، ما كل يوم. دنيا التامة الفارخ تانا اللي كريستو المبوت تاع المسير قلب الموت. الحاجة اللي توريرنا وتبزانا وتقرشنا يا بروكريمنت الموت. وحفنا ناس أكيدوا لك كل باشا أش من عنا جو قاشا ما عندهمش تامة. pero احنا نايدو سيرفي للمولاي حبه العليش من دي الحياة سيرين على الحياة خيار. والموت للكريستيان ما تبزاوش التنجيزة الموت نحيت اكل احنا نستاو نايدو من السا نقاودو الحياة اترنا. جسو ارشوشتات هو التامة تانا التامة الجلوريا. باولو سيقولوا جسو فيكم التامة الجلوريا. جسو اللي احنا دنيشو فلا دمياو permezz tal-fidi اللي taqadna ma' Kristu. Ekk li aħna nsiru membri ħajjin tiegħu, membri ħajjin ta' ġismu u r-ras tagħna. U allura Kristu huwa it-tama tal-glorja. Kristu illi storikament twilet fostna fl-umiljazzjoni u għex fostna għex ħajja perfetta biex ikun kwalifikat sabiex imbagħad fl-aħħar jagħti ħajtu b'fidwa għal ħafna. U dik il-fidwa Ġesu għalaħħa u Alla urjena bil-rxoxt ta' ibnu Ġesu li dik il-fidwa issa hija tagħna. Ġesu rxoxta il-ħadd mhux kombinazzjoni u mhux b'deċiżjoni tal-Imperatur Kostantinu li l-Knisja bikrija mill-bidu il-Kristjani bdew jiltaqgħu il-ħadd. Għaliex? Għax issa Kristu beda jifforma ħolqien ġdid. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art, dak il-ħolqien qiegħed jeqdiem u għad jispiċċa tgħidilna l-Iskrittura. Imma l-ħolqien ġdid huwa diġà mibdi. Fil-persuna ta' Ġesu Kristu, Ġesu li miet darba u issa huwa ħaj għal dejjem ta' dejjem. Kull ma jeżisti fid-dinja se jispiċċa. Semmi. Tista' semmi x'issemmi ħajspiċċa. Ma Ġesu issa l rxuxtat mill-imwiet ma jmut qatt iżjed. U allura Ġesu huwa il-ras rappreżentattiv ta' razza ġdida. U aħna għandna dal-privileġġ uniku, privileġġ trement illi qegħdin niffurmaw il-poplu ġdid ta' Alla, poplu li għad iservih u jgawdih għal tul l-eternità. Ħolqien ġdid. Ġesu illi minn kmieni wera illi huwa it-tempju l-veru tal-Alla. it-tempju l-veru tal-Alla. Kull min jidirlu li ħajati qima lill-Alla u jservih, irid iservih fit-tempju tal-Alla. U t-tempju huwa Ġesu Kristu. Darba l-Lut għalilhom ħottu tat-tempju u wara 3 ijiem nerġa' nibnieh. Profezija tremenda tal-irxoxt tiegħu kif infatti imbagħad ġara. Il-qawmien ta' Kristu mill-mewt m'hemmx fejn ngħidulkom huwa waħda mill-veritajiet ċentrali tal-fidi Kristjana. Il-fidi tagħna hija bbażata hija msejsa fuq il-fatt storiku illi darba l-istess Ġesu mislub imniżżel mis-salib mitfun fil-qabar ta' Ġuseppi ta' Arimatea ma' tielet jum jirxoxta. U preżenta lu nnifsu ħaj quddiem id-dixxipli tant illi tom provi infallibbli, provi konvinċenti ħafna illi huwa imqajjem minn bell-imwiet. L-istess ġisem illi kien ikkalpestat u msawwat u mislub irxoxta lura għal ħajja, imma bħajja immortali. Ħajja immortali, ħajja illi issa il-mewt m'għandha ebda seta' fuqha. U allura l-istess mexxejja Lut
illi kienu opponew lil Ġesu regolarment matul it-3 snin ta' Ministeru Pubbliku tiegħu. Dawn l-istess Lut li kienu semaw li Ġesu kellu jqum minn bell-imwiet ma setawx jinnegaw ir-realtà tal-qabar vojt. Ma setawx. Li setaw jagħmlu kien biss li għalaw Lajja illi ġew id-dixxipli tiegħu u serquh imma hija Lajja illi ma tistax tiddefendija. L-idea li d-dixxipli li kienu letteralment sparpaljati u imbeżza illi kienu mimliqa dubju illi l-Ġesu nnifsu ma jemnuhx u ma setawx jifmu xi tfisser din illi kellu jerġa' jqum mill-mewt. Illi tiġihom l-idea li jmur jisirquh kienet xi ħaġa prepostera illi xejn teżamina ma tistax tgħid illi jista' jkun li ġarek. Le. Il-qawmien ta' Ġesu huwa attestat b'mod mill-aktar adekwat. Għandna dokumenti affidabbli li meta inti tqabbilhom flimkien u teżaminhom toħroġ b'dil konklużjoni waħda illi ta' bilħaq dan l-affarijiet ġraw. Dan l-affarijiet ġraw. L-importanza fondamentali tal-qawmien fiżiku ta' Ġesu. Fiżiku. L-istess ġisem reġa' qam. Alla irxuxtaħ lura għal ħajja. Hija ta' importanza fundamentali għalina. Ma tistax kun Kristjan u tgħid li Ġesu indifen u ġismu spiċċa. Ma tistax. Din hija il-tama tagħna. Il-tama tagħna illi Ġesu illi miet prova li miet kien mitfu. Imma qam u prova li qam x'kien illi iltaqa' matul perjodu ta' 40 jum mad-dixxipli tiegħu u jagħtihom dawn il-provi jurihom lil Tumas ġib idek law daħħala fil-pjagi tiegħi, fil-kustat tiegħi u araw li jien minix fantasma, minix ħares. Imma għax fantasma għalilhom m'għandux laħam u għadam bħalma taraw li għandi jien. Il-qawmien ta' Ġesu kif qed ngħidilkom huwa ta' importanza tremenda. Importanza illi lilna jiddistingwina mill-bqija tan-nies tad-dinja. L-ewwel nett, bil-qawmien tiegħu Alla tagħna prova, tagħna turija tal-identità vera ta' Ġesu ta' Nazaret. Għax anke fi żmienu stess kien hemm diversi opinjonijiet minnu dan Ġesu. Minnu dan Ġesu li qed jagħmel dal-mirakli u xi wħud kienu jgħidu li huwa Ġeremija, u xi wħud kienu jgħidu li huwa Elija, jew Ġwann il-Battista illi reġa' ġie lura mill-mewt, jew kien hemm dawn l-opinjonijiet differenti, imma Pietru meta Ġesu konfrontom d-dixxipli għalihom imma intom taħsbu li jien u Pietru qallu int il-Messija bin Alla l-ħaj. Ġesu qallu weġibt korrettament. Di tweġiba tajjilek missieri illi hu fis-smawiet. Ġesu aċċetta dik il-tweġiba korretta immissa bil-qawmien mill-mewt tiegħu tagħna prova illi ekku. Għaliex li tajt illi ġaħad kbir immissa tin il-provi. Darba reknuh il-Ġesu u meta fejja għal dak il-paralitiku li niżluh mis-saqaf miftuħ u għallu ibni dbietek maħfura u bdew igergru u jipprotestaw bejnietom il-Farizej. Minu da biex jaħfer id-nubiet? Qed jidaj. Ġesu għallhom biex tkunu tafu illi għandi l-awtorità biex naħfer id-nubiet għall il-paralitiku erfa' s-sotta tiegħek u mullen darek. Mhux biss għal il-verità. Immissa tagħna prova illi dik il-verità ma tistax tmerija. Ma tistax tmerija il għaliex ta' bilħaq kif jgħid l-Apostolu Pawlu fir-Rumani Alla iddikjaraħ
lil-Ġesu bħala ibnu bis-seta skont l-Ispiritu tal-Qudusija bir-reżurrezzjoni mill-imwiet. Ġesu billi kien irxuxtat lura għal ħajja tagħna prova li huwa divin, li huwa Alla nnifsu. Qatt ħsibtu il-fatt li il-ħalliq tagħna ġi jżurna fuq din il-pjaneta ċkejkna li qiegħda tirrivolvi fl-ispazju. U ġi għex magħna ma ġiex vaganza. Ġi biex jisalvana, biex jiġbidna rejħ. Ġi biex jagħmilna tiegħu. Aħna dbedna minnu bid-dnub u sew rikja magħna lura. U għalhekk bil-qawma tiegħu minn bell-imwiet Ġesu għeleb il-mewt, għeleb il-qabar, għeleb ix-xitan, għeleb l-infern, fuq kollox għeleb id-dnub tagħna. Il-mewta ta' Ġesu hija effettiva. Ma kif nafu li hija effettiva? Kif nafu? Kif jiena konvint il-sakrifiċċju ta' Kristu fuq is-salib attwalment u realment għal il-maħfra minn għand Alla? Kif nafu? Bil-qawmin tiegħu. Bil-qawmin tiegħu. L-ewwel Korinti 15 Pawlu jgħidilna għax jekk il-mejtin mhumiex irxuxtati, lanqas Kristu ma kien irxuxtat. Dak kien hemm dik l-idea fil-Knisja ta' Korintu, dawn kienu ovvjament qabel ma konvertaw kienu nies pagani influenzati ħafna mill-filosofija Griega, illi il-filosofija Griega tgħid illi l-ġisem tagħna huwa ħabs, ir-ruħ issalva billi toħroġ minn dan il-ħabs. Tifhem? Aħna ma jgħidux hekk. Aħna jgħidu le Alla jsalvana ruħu ġisem. Alla jsalva il-persuna sħiħa tagħna. U allura kien hemm din l-idea li l-mejtin ma jqumux. Mettu daqshekk. U Pawlu għalilhom, isma', jekk il-mejtin ma jkun mhumiex irxuxtati, mela Kristu qas kien irxuxtat, għax Kristu vera miet. Jekk Kristu vera miet u m'hemmx qawmien, mela Kristu ma qamx. U jekk Kristu ma kienx irxuxtat, il-fidi tagħkom hija futili. Hija firħa, ma tiswa xejn. Ma tiswa xejn. Morru dbaħardu u morru u għamlu tridu li fetlilkom għaliex dinja ċajta goffa. Le. Imma Kristu ta' bilħaq kien imqajjem minn bell-imwiet jgħidilna. U allura intom jgħidilna ma tkomx fid-dnubietkom. Ma tkomx fid-dnubietkom. Kieku Kristu ma qamx għadna fid-dnubietna. Imma la darba qam aħna maħlulin irraxjati mid-dnubiet tagħna u mill-kundanna tagħhom. L-irxox ta' Kristu huwa importantissimu, huwa kruċjali il għaliex bih Ġesu autentika il-verità fuq fommu. Ġesu għallem fuq diversi affarijiet. Prinċipalment fuq is-salt Natalla, imma n-nies ħadu l-opportunità u saqsew fuq id-divorzju, fuq is-swieġ, fuq kollox. Okay? Issa kif nistgħu aħna minn daqshekk il-ħna illi jikkompetu flimkien min jgħid ħaġa min jgħid oħra u ma jqablux flimkien, kif nistgħu nserħu rasna illi dak li qed jgħallimna Ġesu huwa ta' bilħaq awtentiku u ġej minn għand il-Missier, ġej minn għand Alla. Bil-qawma tiegħu minn bell-imwiet. Għaliex? Għax Ġesu matul il-ministeru tiegħu tiftakru. Issa wasalna kważi fit-tmiem tal-Vanġelu ta' Mattew. Ġesu ripetutament li t-tixxib li kien jiġborhom jgħidilhom isma' se nkun tradut, se nkun flagellat, maqtul u wara 3 ijiem nerġa' nqum. Li kieku ma ġarax hekk, x'kien isir mill-kredibilità ta' Ġesu? Konna nemnuh? Ma kont nara ebda raġuni li għandi nemnu jew nagħti każ it-tagħlim tiegħu għax ngħid għal xi ħaġa u dik xi ħaġa ma saritx mela dan huwa profeta fals. Imma Ġesu tendel it-tagħlim kollu tiegħu ma dan il-fatt li kellu jiġri. Li kellu jiġru aktar quddiem bħala siġill illi t-tagħlim tiegħu kif qalu mhux tiegħi. Ma tal-Missier li bagħatni. Ġesu darba qal li dawk kollha ġew qabli huma ħallalin u briganti. Imma naxtieq ma tawx każhom. Jien warrajt tajjeb. Okay, il-verità fuq fom Ġesu nistgħu ngħidu li ta' bilħaq hija l-verità, anke l-profeziji kotrana
tat-Testament il-qadim illi tkellmu dwaru minn qabel ma twieled u għex fostna, hemmhekk nistgħu nikkonkludu li dawk il-profezziji huma awtentiċi. Għaliex għax ta' bilħaq sar bħalma qalu. Atti 2 Pietru meta kellem lill-pubbliku f'jum Pentekoste semmilhom lil David, u David ovvjament kien sultan, imma kien ukoll profeta. U Pietru qalilhom illi David ra minn qabel u tkellem dwar ir-reżurrezzjoni tal-Kristu, illi la kien abbandonat f'Hades, ma kienx se jibqa' fl-istat tal-mejtin. Ma kienx abbandonat f'Hades. Lanqas laħmu mara il-korruzzjoni. Dan Ġesu għajmu Alla u ta' dal-fatt aħna l-koll xieda. Pietru u sħabu setaw jgħidu b'ċertezza illi Ġesu isma' għatta 40 jum magħna, jiekol magħna, jitkellem magħna, jgħallimna fuq is-salta ta' smewiet qabel ma tella lura fis-smewiet. U allura bħalma fil-qrati tagħna jekk jinqala każ ta' delitt u jkun hemm ix-xhieda, jekk issibhom jaqblu flimkien l-imħallef għandu b'xi xjaq ta' sentenza vera? Vera? Wieħed biss ma tantx tista' le. Imma meta għandek kotra ta' nies li qed jgħidu l-istess ħaġa, hemmhekk allura il-fatt illi Ġesu qam minn bell-imwiet huwa fatt. Pietru interessanti kif jgħid illi aħna ma minniex ħrejjef minn suġin bil-makakkerija tal-bnedmin. Għax aħna konna miegħu fuq il-muntanja mqazza u smajna l-leħem mis-sema jgħid dan hu ibni il-maħbub li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Pietru jaf u sħabu jafu illi l-ġrajja li jgħixu ma' Ġesu ta' Nazaret ma kienx ħolma, kienet realtà. Għantikom raġuni oħra, għala il-qawma ta' Ġesu minn bell-imwiet hija importanti u ma nistawx inwarbuha fil-ġemp. Il-qawma ta' Ġesu minn bell-imwiet hija evidenza illi għadu kien hemm ġudizzju futur. Ok, issib nies illi bċertu xettiċiżmu jgħidu l iva. Min jaf se jiġri, tifhem. Min jaf xem. U allura jiskużaw ruhom li jistgħu jibqgħu jgħixu fil-ħama u fil-ħmieġ tad-dnub. Imma il-qawmim mill-mewt ta' Ġesu huwa prova u evidenza minn qabel illi hemm ġudizzju. Tgħidu li kif qed tirraġuna hekk. Pawlu l-Apostlu meta kellem lil-nies bravi, ħansejħulhom hekk, lill-filosofi ta' Ateni, fl-Areopagus, u bdielhom minn Alla l-ħallieq li ħalaq il-bniedem fuq l-art u l-bqija. Fl-aħħar jgħidilhom illi wara li ma tax każ it-tali żminijiet tal-injoranza, għax il-bnedmin bdew jivvintaw idoli għalihom fushom u jaħsbu li Alla jammar f'tempji magħmulin blidejn, Pietru għalhom le, Alla huwa infinit fil-kobor tiegħu. U allura wara li ma tax każ it-tali żminijiet tal-injoranza, Alla issa jikkmanda l-bnedmin kollha kullimkien biex jindmu, biex iduru lura lejh, għax ifissa jum li fih għandu jiġġudika d-dinja bil-ġustizzja. L-umanità kollha, il-bnedmin kollha li jgħixu fuq wiċċ l-art għad jidru quddiem it-tron t'Alla u jagħtu kont tagħhom infushom. Ta' dan forna prova l kulħadd billi qajjem lil Ġesu minn bell-imwiet. Illa Ġesu nnifsu se jkun l-imħallef tiegħi u tiegħek. Ġesu nnifsu. Pawlu tant kien ċert illi Ġesu qam minn bell-imwiet, illi qal dak il-fatt storiku li ġara fi żminijietna stess qed jgħid. Forsi 20 sena qabel kienu. Dak il-fatt juri
illi għad ikun hemm ġudizzju għax Ġesu huwa l-imħallef. Ġesu huwa l-imħallef illi quddiemu għad nidru qudiem it-tribunal tiegħu biex kulħadd jirċievi skont ma jkun għamel fil-ġisem. Sew tajjeb kif ukoll ħażin. Il-qawmien ta' Ġesu, meta Ġesu beda jarrafhom lid-dixxipli tiegħu illi isma' wasal il-ħin biex issa jiena nirritorna lura għand il-Missier u bdew jitħawdu, bdew disturbaw ruhom, jinkeddu. Għaliex, mulej, ibqa' magħna, issa drajniek. Ġesu għallhom le, jaqblilkom li jiena mmur għand il-Missier. Għax hekk mmur nibgħatilkom l-Ispirtu s-Santu. Ġesu wkoll mar lura fis-smewwiet, isimgħu waħdin, biex jirrappreżentana, mar bħala l-prekursur. X'inhu prekursur? Xi ħadd li jidħol qabel ma jasal ħadd ieħor. Jidħol qabel. Jekk Ġesu huwa fil-ġenna, ifisser illi il-fidili kollha, dawk kollha illi poġġew il-fiduċja tagħhom fih u fih waħdu, ukoll se jkunu l-ġenna. Sentenza illi vera toġobni li ħarġet minn fom Ġesu. Għaliex jien ngħix, intom tgħixu wkoll. Aħseb dwarha. Ġesu mar lura fis-smewwiet biex jirrappreżentana bħala qassis il-kbir tagħna. Illi mhux biss offra lilu nnifsu sakrifiċċju għal maħfra, imma ikompli jitlob għalina u jirrappreżentana u jinterċiedi għalina sabiex il-ħidma tal-grazzja mibdija fina attwalment titwassal sal-perfezzjoni. Għad maħniex prattikament perfetti, vera ta' nisbaljaw u nafu kemm nisbaljaw. Imma Ġesu li qed jirrappreżentana fis-smewwiet ifisser illi li darbu fis-smewwiet aħna wkoll għad inkunu fis-smewwiet. L-ittra l-Ebrej tgħid li għaldaqstant Ġesu huwa kapaċi salva kompletament lil dawk li jersqu lejn Alla permezz tiegħu għaliex dejjem jgħix biex jinterċidi għalihom. Il-fatt li Ġesu huwa l-interċessur tagħna, l-interċessur. Bl-interċessjoni tiegħu għandna il-persważjoni illi le, il-grazza tal-Alla lejna mhix se tfalli. Nagħtikom ukoll raġuni oħra. Għala il-qawmien ta' Ġesu huwa indispensabbli għas-salvazzjoni tagħna. Bil-qawmien tiegħu Ġesu jassigura lilna illi ħrabna għandu, ġrejna għandu biex insibu refuġju fih, jassigurana mill-wirt futur fis-smewwiet merfuħ għalina. Pietru jibda l-ewwel ittra tiegħu billi jesprimi tifħir lill-Alla, ringrazzjament lill-Alla u jgħid imbierek ikun Alla u Missier Sid ta' Ġesu Kristu li skont il-ħniena kbira tiegħu ikkawża nkunu wielda mill-ġdid. Għal tama ħajja permezz tar-reżurrezzjoni ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet għal wirt inkorruttibbli, ġifieri wirt li ma jitħassarx u mhux ikkontaminat u ma jitbilx riservat fis-smewwiet għalikom. Qegħdin tindunaw li Pietru qed jorbot 3 barkiet tremendi. Il-fatt li għandna tama ħajja mhix tama illi ħadet teżappuntak din. Hija tama illi la jasal il-mument iva. Iċ-ċekk se jissarraf, mhux se jbounce għalek. Iċ-ċekk se jissarraf. Iċ-ċekk qiegħed fidek għalissa. Hija tama. Għandna tama ħajja, għandna wirt inkorruttibbli u għandna wkoll it-twelid mill-ġdid. Ħajja spiritwali ġdida mogħtija lilna mill-Ispiritu Santu. Bil-ħila ta' xiex huma mogħtija lilna dawn Pietru jagħmilna ċara permezz tar-reżurrezzjoni ta' Ġesu Kristu. Reżurrezzjoni tiegħu hija l-fonti, hija l-għajn ta' kull barka illi Alla għandu għalina. Għax hija l-konferma illi l-mewt ta' Ġesu ma kienx mewta komuni, kienet il-fidwa tagħna.
finalment il-mewt, l-irxox ta' Ġesu jiggarantilna illi aħna wkoll membri tiegħu għad ikunu mqajma mill-imwiet. Bħalissa ħutna u aħna aktar tard illi naslu għall-aħħar nifs tagħna jeħduna fil-koimeterium vera fil-dormitorju. Ġisna tagħna jistrieħ imma bit-tama tal-qawmien. Bit-tama tal-qawmien. Ir-raqda tal-Kristjan fiċ-ċimiterju hija temporanja. Hija ftit ta' żmien. L-ewwel Korinti 15 Pawli jgħid imma difatti Kristu kien irxoxtat mill-imwiet l-ewwel frott ta' dawk li raqdu, l-ewwel frott. Ġifier kien hemm l-ewwel frott ifisser li l-ħsad sħiħ qatt jinġabar ukoll. Qatt jinġabar ukoll. Għax la darba permezz ta' bniedem ġiet il-mewt, min kien dal-bniedem? Adam. Adam ġab il-mewt bid-diżubbidjenza tiegħu, imma permezz ta' bniedem ukoll ġiet ir-resurrezzjoni tal-mejtin. Ġesu ġiet ir-resurrezzjoni. Ġesu mhux biss inneutralizza id-dnub u l-konsegwenzi tiegħu, imma jintroduċina għal realtà wis superjuri. Għax bħalma f'Adam kollha jmutu, ir-razza umana kollha tmut. Kull min jitwieled se jmut. Ħlief għal dawk l-insara li jkunu għadhom ħajjin meta Ġesu jirritorna dawk jkunu trasformati f'qatajn. Meta biss. F'Adam kollha jmutu, hekk ukoll fi Kristu kollha se jkunu magħmulin ħajjin. Min huma dawn il-kollha? Idu jkunu intelligenti hawnhekk. Dawk li jemmnu fih. Għax il-Bibja tgħid li le mhux l-umanità kollha se tgawdi mill-fidwa ta' Kristu. Dawk fil-Kristu se ikunu magħmulin ħajjin. Imma kull wieħed fl-ordni tiegħu stess Pawli jgħidilna. Kristu l-ewwel frott li diġà seħħ. Imbagħad dawk tal-Kristu fil-miġġa tiegħu, imbagħad jiġi tmiem. Mela, l-ewwel pass sar Kristu mqajjem il-mewt. Jonqos it-tieni pass dawk li huma tiegħu li appartinu għalih li Ġesu jarafhom bħala fidili tiegħu, dawn ikunu it-tieni pass. U wara x'ikun fadal it-tmiem. It-tmiem ta' dan l-ordni tal-ħolqien kif qegħdin nesperjenzawh bħalissa. Il-ħolqien ilu li sar eluf ta' snin, xi darba se jiġi fit-tmiem, imma Alla għandu ordni ġdid. U ħajkun abitat, ħajkun min ħajammar f'dal-ordni ġdid u liedu li jkunu mirbuħa minn Ġesu Kristu. Bil-qawmien tiegħu taħsibx illi il-qawmien ta' Ġesu tista' tinsieħ jew twarbu għax jiena biża l-wis u għandi x'nagħmel u tinsajjar u tinsiefer u għadha. Il-qawmien ta' Ġesu rridu ngħixuh. U hawn naħseb jiena tinsab id-differenza bejn Kristjan li javvanza u jgħaddi l-qudiem u Kristjan li qisu jiddispjaċih li hu Kristjan. Għax mhux qed igawdi. Taf kif? Għax issib minn kollox fid-dinja. Ma għaliex dik-differenza? Wieħed qiegħed igawdi il-qawmien ta' Kristu u liħor mhuwiex. Liħor insieħ, liħor għal hija teorija semaħħa riputatament ma jafx tfisser għalih. Il-qawma ta' Ġesu minn bell-imwiet taffettwa l-esperjenza illi ngħaddu minnha minn ġurnata għall-oħra. Qabdu għadin. Rumani 6 jgħid il-mewt li miet Ġesu miet għad-dnub. Mhix kienet ir-raġuni għala Ġesu miet biex bis-sakrifiċċju tiegħu ikun hemm ħlas adekwat ħalli Alla ġustament ikun jista' jaħfrinna u jgħodna bħala ġusti qudiemu. Il-mewt li miet għad-dnub darba għal dejjem. Imma l-ħajja li jgħixha għal Alla.
Il-ħajja tal-irxoxt. Ġesu qed jgħix għal Alla, qed jgħix għal glorja ta' Alla. Hekk ukoll intom istmaw lilkom infuskom li intom mejtin għad-dnub imma ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Għaliex Pawlu qed jirraġun hekk? Pawlu qed jgħid mela Kristu miet. Il-ħajja ġdida tiegħu qed jgħix għal Alla. U aħna nagħmlu l-istess. Għaliex? Għax aħna membri tiegħu. Aħna membri tiegħu. U allura bħalma jagħmel Ġesu imistna nagħmlu aħna ukoll. Il-Pawlu ġabar l-essenza tal-fidi Kristjana meta qal jiena imsallab ma' Kristu, madankollu jien ngħix. Ma mhux jien, Kristu jgħix fiha. Taraw differenza? Kristu jgħix fiha. Le. Il-ħajja personali tagħna spiċċat. Spiċċat. Mietet, indifnet. Il-ħajja reali tagħna hija Kristu fina. Kristu li jgħix fina. Jiena msallab ma' Kristu, ġifieri il-qadim tiegħi għadda spiċċa, msallab ma' Kristu madankollu jien ngħix ma mhux jien. Jekk narfuha din u verament nemnuha, jinfetħu orizzonti ġodda qudiemna. Mbagħad nibdew nifhmu li vera il-qawmin ta' Kristu jaffettwani direttament u kontinwament il-ħin kollu. Għaliex? Għax il-Kristjan huwa jgħix minħabba Kristu u fi Kristu. Għalhekk aħna l-aħwa maħniex marbutin ma' liturġija jew kalendarju illi tillimitalna iċ-ċelebrazzjoni tal-irxox ta' Kristu għal staġun partikolari fis-sena. Għazbek huwa żball kbir jekk nagħmlu hekk. Jew niċċelebraw il-milit tiegħu, il-twelid tiegħu fi staġun partikolari. It-twelid, il-ħajja impeccabbli tiegħu, il-mewt, l-irxoxt, it-tluħ fis-sema u r-ritorn tiegħu huma r-realtajiet li ħan irdu ngħixuhom. Bħal maħuta tgħix fl-ilma, ma nistgħux nagħmlu inqas minn hekk. L-aħwa, il-Kristu irxuxtat, Kristus resurrexit, Kristu irxuxtat. Din hija ħajja tagħna. La darba aħna ngħixu bi Kristu ejju nfittxu li inħobbuh, inservuh u nisfruttaw l-opportunitajiet li Alla jagħtina sabiex nuru fid-der u ma jkun fadal ebda dubju għal dawk li jafuna, ħbiebna, qrabatna, ma jkun fadal ebda dubju li ta' bilħaq dawn in-nies għandhom ħajja ġdida. Imbagħad tkun tista' tispjegalhom il dik il-ħajja mhux jien tiksibta, Alla tħajjilek. Il għaliex Kristu nnifsu qed jgħix fina. U dik hija l-glorja u l-eċċellenza tal-fidi kollha tagħna.